Mela jiena. Ma bnoqgħod fir-rassa. Darba kont fil-rassa. F'meeting? F'meeting. Dak il-meeting wassal għal-rebħ jew għal-telf? Għarrib. Dak kien tarrib. Anka mera Kien sar San Ġiljan fil-pjazza. Fil-emmek fejem il-lav. Eżatt, emmek. Għala tar-rebħ ħadik. Dak kien eżatt. Ma doffi naħseb anke jien hemm kont. Da tifel? Le. Jafħajġ ġħat il-500 dak Insomma. U ritti xaħat, insomma, kien ħajdaqqu diska vera sabiħa u ritti xaħat. Tina li minn diskija, come on boys, come on girls. U kien ġib il-maktur fida, lest. Żewġ linji homor ma wicċa, għaxinek namela dieta. Bil-flok koqda. Bil-maktur l-antik l-aħmar. Beltir laboristi, beltir. Daħħalkom la fesfera. Jifu! Ejja ġaj. Itfall bandana. Lajlex jisim nissu Le, ma kienx mal-bandana. għatkelli għajle ġizda għizmi. Ma kella ġbiferek. Fuq trailer. Laqas. Le, Le, insomma, nasek. kell extensions Dak waslu la iżmin kont sadara. modella, dak iżmin kont modella. Ilu mela. Tal-il-ġisem. Ejja, ġaj, tina. U samma kienem wieħed u għatlu għallini hi. Jien. Ek, zgurek Għalek għallu. Għallini fuq spalt. Kienet għada budella. U ma rridx għallini da. U kienem ħabibati għajt għanu għalli kiena. Skena l-lumma diċmana. Etnajdlek le kienu. Kellek ġisem. Għanda xoka ta' dare. Skoljosis. Daħlet tal-paroli. Għallewni. Għax qalet la nerfa din il-falkulħat. Ejja, tlana. U għallewni u jinsejra. Come on boys, come on girls. Come on boys, come on girls. Ġejja, U kemm minnhom? Zom, tija Ta' bilinna. U jena najna come on girls tajti. Girls. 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 Maħħa. Flimkien. All right. Insomma, daqsek Da issa. sek, da sek. Għax jaf kont fliħor. U waqt li insomma di tollina ħabibti. Kienet naqek. Frizi. Kienet eżek. Naqam laħalħa. U taqa. Biex refatek bil-forsi mlaħalħa. Taqa. Jiena naqa nibutta wieħed. Ġviri nibutta wieħed ek. U dal-wieħed naqsmulu xeda. Xeda, sħi. Nibbuttaw. Jiena, Taqsam, għajt tafx intej fuq. taqsam lu xeda. Etnajdlek, san. Kisrit l-snien li d-tejta. Kisseklu snienu. snin. Għax xeda. Imma daf minnom kif idur kellu ħalqu kollu Kalqu dem. naħa u tipo. Nejdu ta' ġile affarijiet. mort partis. Ġili mort. Ġirajt ċeda. Pura li xlada. Insomma, Kien dak il-film, rajtuh dak il-film u ta' baqt f'moħħi. Naf li mort. dak li qabbad mal-bankina. L-ewel xena. Daqsek. Sana American History X. X. Ija. L-ewel xena. L-ewel xena. Daqsek.